Il-monossidu tal-karbonju qajjem tħassib fost diversi wara li dan il-gass tossiku b'mod aċċidentali ikkaġuna l-mewt ta' żewġ persuni aktar kmieni din il-ġimgħa. Il-vittmi kienu f'karozza li tħallit bil-magnatati u bl-arja kundizzjonata mixawla f'garax magħluq. Ma' TVM News l-espert u professur tal-kimika Prof. Salfred Vella għamilha ċara li mill-air conditioners sew jekkux f'residenzi jew vetturi m'hemm ebda periklu li jista' jiġi mill-monossidu tal-karbonju jew mill-gassijiet li għandhom biex iħadmuhom. Mill-air conditioners illi fihom gass imma mhux carbon monoxide u dal-gass illi fihom anke illi kieku kellu għal xi raġuni jillikja u jidħol f'post fejn in-nies, l-ewwel nett in-nies jindunaw il għaliex għandu rieħa partikolari. Illi l-carbon monoxide m'għandux rieħa u dik hija waħda mill-perikli l-kbar ta' dal-gass. Prof. Vella spjega li avvelenament bil-monossidu tal-karbonju bħal dak li ħasat il-ħajja ta' DJ Ryan Spiteri u ta' Jessica Camilleri jista' jseħħ minn fjamma jew mutur li jaħdem bid-diesel, il-petrol jew il-petrolju. Jekk dan il-gass li ħireġ mill-pipe ta' karozza qiegħed ġo spazju magħluq, il-carbon monoxide malajr jista' jola u sfortunatament ma jagħtikx indikazzjoni lil min qiegħed tieħu n-nifs, ma jagħtihx indikazzjoni li hemm xi ħaġa għaddejja ħażina. Għalilna li huma bosta l-każijiet li investiga matul is-snin ta' nies li ġew ivvalenati mhux biss mill-karozzi u tħaħen tagħhom imma anki minn cookers tal-gass u heaters tal-petrolju fid-djarhom stess li jkunu qed jaħdmu ħażin. Jekk ikun hemm dan il-gass qiegħed jifforma kif ħafna drabi ikun qiegħed jifforma. Ma jsibx fejn imur, fejn jaħrab, jolli fil-konċentrament u joqtol il-dak li hemm ġew. F'dawn il-każijiet qal ta' min jinnota il-kulur tal-fjamma. Il-gass li qed jaħdem tajjeb u qed jifforma ammonti żgħar ħafna wisq ta' carbon monoxide ikunu blu. Il-fjamma tkun blu. Jekk il-fjamma hija safra, kemm tal-gass u tant ieħor tal-petrolju, dik il-fjamma trid ħsieba. Ma' TVM News it-tabib ewlieni tal-Gvern Clarence Patch fakkar li jeżisti ċentru li jitratta każi ta' avvelenament u ħeġġeġ l-installazzjoni ta' carbon monoxide detectors fid-djar. Nirċevu ħafna telefonati, fuq minn 1500 telefonata, u ftit minnhom ikunu ta' dan il-gass carbon monoxide. U li jiġri huwa jkollu sintomi bħalu ġieħ ta' rasijiet, konfużjoni, jkollu nisu dardir. Il-Helpline Nazzjonali dwar l-avvelenament 1774 imiftuħa l pubbliku kuljum bejn 8 ta' filgħodu u 8 ta' filgħaxija.